L-Ewropa qed tiffaċċja theddida terrorista huwa l-irwol ta' kulħadd li naġixxu nqumu kontra dan. Propju kif għamel il-poplu Franċiż nhar il-Ħadd li għadda fejn wera kif il-libertà u l-għaqda qatt ma jistgħu jkunu medda. Għal dan id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela meta kienet jindirizza l-Korp Diplomatiku f'pajjiżna. Iżid jgħid li ma nix naġlu fid-deċiżjonijiet li nieħdu għax l-eżami tad-demokrazija ikun fl-aqwa tiegħu meta ċirkostanzi ikunu fl-ar tagħhom. Abela fakkar li t-terrorizmu ma jirriflettix l-attitudni tan-nazzjonijiet, il-popli jew saħansitra il-gvernijiet. U rimarka kif pajjiżna wkoll kien affettwat mill-inkwiet li qed iseħħu fil-pajjiżi tal-Lvant Nofsani, speċjalment fil-Libja. Malta kienet minn ta' quddiem il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li rat li jkun hemm diskussjonijiet ta' paċi bejn il-partijiet involuti. Intant il-Korp Diplomatiku kien milquh ukoll fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista.